L-iskema ta' garanzija tal-COVID-19 li hija parti mill-pjan ta' rkupru għal pajjiżna u li amministrata mill-Bank Malti għall-Iżvilupp appoġġjat 500 negozju u salvat 30,000 impjieg f'pajjiżna. Minn din l-iskema li għalija kien hemm allokati aktar minn 700 miljun euro, s'issa nħarġu madwar 400 miljun euro f'self ta' likwidità permezz ta' 9 banek kummerċjali. Dan qalu f'kumment ma' dan l-istazzjon il-kap eżekuttiv tal-Bank Malti għall-Iżvilupp René Saliba fejn saħaq x'kienet il-priorità ewlenija tagħhom mindu faqet il-pandemija f'Marzu tas-sena l-oħra. Il-priorità saret kif se żomm l-entitajiet, kif iżomm il-kummerċ jibqa' għaddej, jibqa' jlaħħaq, jibqa' jiffaċċja l-isfidi tal-pandemija f'sitwazzjoni fejn l-ispejjeż baqgħu għaddejjin, però l-intħul ta' dawn l-entitajiet fuħut minnhom waqaf totalment. Ir-rapport annwali tal-Bank għall-2020 li tqiegħed fuq il-mejda tal-Parlament mill-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana ipprovda wkoll dettalji dwar kif mijiet ta' kumpaniji li jħaddmu 20,000 ta' impjegati gawdew mill-iskemi tal-Bank Malti għall-Iżvilupp matul is-sena li għaddiet. L-iskema ta' garanzija tal-COVID-19 tipprovdi garanzija ta' 90% fuq is-self eligibbli kollu u tinkludi sussidju fuq ir-rata tal-imax. B'hekk din saħħet l-aċċess għal finanzjament mill-banek, naqset l-ispejjeż tas-self u f'ċertu ċirkostanzi eliminati l-ħtieġa ta' garanziji għall-iżgħar intrapriżi. Il-kap eżekuttiv tal-Bank Malti għall-Iżvilupp spjega vantaġġ ewlieni tal-iskema. Il-pejs fuq minn ħajissellef ħajkun ħafna inqas. Apparti minn hekk il-banek se jkollhom vantaġġi, ħajkollhom inċentiv ħafna iktar li jisilfu aktar. Fil-fatt, diġà ittieħed ġie misluf permezz ta' 9 banek li qed jipparteċipaw f'din l-iskema. Diġà ġie misluf aktar minn 440 miljun lill-aktar minn 500 entità. René Saliba żied jgħid li l-bank għaddej b'ħidma biex jaħseb għall-futur. Importanti ħafna naħsbu għall-futur. Fil-fatt id-Development Bank qiegħed jippjana biex joħroġ miżuri fil-qrib ġodda ħalli jibda jipprepara mhux biss għal dak li jkun li jibqa' f'wiċċ, imma li jibda jkabbar, li jibda jaħseb għal investiment ġdid. René Saliba għalli l-applikazzjonijiet baqalhom miftuħin sal-aħħar ta' Settembru fejn għad baqa' 300 miljun euro allokati għal din l-iskema.